Fader René, assis ta' 27 sena. Dan Fader René, dakinhar li kien ordnat saċerdot. Kważi sena u nofsin. Sir u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi ma'kom. Twiet rispett u obbedjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi. Ivan wiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Bħala sinjal ta' għotja sħiħa lill-Alla, il-mażulin għall-presbiterat jinxteħtu minn tulhom fl-art. Il-mulej Ġesu Kristu li l-missir dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri s-sagrifiċċju lill-Alla. Dik kienet ġurnata sabiħa. Aħna flaħnielu li wasal u li laħaq l-iskop u l-mira ta' ħajtu. Dak kien it-tieġ tiegħu. Kemm kien jistennija u jippjana affarijiet snin qabel ma daħal. Dejjem jippjana u ngħidu bejn niesna jienu nimmaġinaw x'ħajjiġi x'ħajkun hemm u x'nagħmlu. M'għandix kliem bħalissa tanti grazzi sabiħa li qed nirċievi li Alla qiegħed jafdani bil-fatt li nħobb l-oħrajn f'ismu. Tanti hija xi ħaġa kbira u li ma jistħoqlix li ma nafx fejn qed nagħti rasi, ma nafx qed jiġri madwari, l-unika ħaġa għandi f'qalbi hija gratitudni kbira. Paċi miegħek René. Rabbina jbarik fik kollha tiegħek. Ma ftit ġimgħat qabel beda jistudja l-qassis, René u l-familja tiegħu jintlaqtu minn disgrazzja. Missier René jmut ħabta u sabta. Kienet diffiċli għadu jmut missieri. Ovvjament, konna għadna kif ħadna dik id-daqqa sewwa. Kien ħassa għax biex tidħol is-seminarju għalih kien pass diffiċli li jitlaq minna u jidħol. Kien pass diffiċli għalih. Li René, il-ħajra biex jidħol saċerdot, ġietu minn meta kien għadu żgħir ħafna. Għamel il-proġett u kellu 7 snin, kellu 5. U niftakru jgħid li irid assis u li jrid il-qassis għax jixtieq jagħti lilu nnifsu għall-qalb ta' Ġesu. René kien magħruf bis-sima tiegħu. Imma René ħadem ħafna għal minnu fil-bżonn. Però għalih innifsu ma kienx jaħseb. Għalih innifsu dejjem ta' wara l-aħħar kien jaħseb, ta' wara l-aħħar kien jaħseb għalih innifsu. Bniedem għal ħadd ieħor. Għax hekk hija xi ħajtu. Hekk xi ħajtu. Għalija dak René. Dak René, point blank. Dan Fader René fil-missjoni, l-Etjopja. Il-ħadd 4 ta' Novembru, René biex imur iqaddes il-qudiesa tas-7 ta' filgħodu fil-kappella tas-Sinjura fiż-Żejtun. Fit-triqtu lejn iż-Żejtun, René jitlef il-kontroll tal-karozza u jkun involut f'inċident ta' traffiku. René ikun ċertifikat mejjed fuq il-post. Sa dan it-tant, ħuh Joseph m'għadu jaf b'xejn. Il-ħadd filgħodu u nsar ta' qam qabli, jew nsar ta' qam qabli, jiena mbagħad stambaħt xi s-7 u xi 8 naqsin kwart bdew iċemplu n-nies u bdew iċemplu n-nies id-dar. U qed ngħid u jiena qed ngħidlhom le ma jistax ikun. Joseph jidħol fuq l-internet u jara ritratt tal-karozza ta' ħuh fuq il-post tal-inċident. U mbagħad ħalt niċċekkja jien stess imbagħad fuq l-internet għax ġejt fid-dubju. Mnalla kienet hi. Anke fuq il-post, pereżempju, mbagħad xi rajt il-karozza qbadtu tlaqta xi ġennint.
Jumejn wara, Fader René jingħata l-aħħar tislima fil-Knisja ta' San George f'Ħalqormi. ejjew inżommu l-memorja ta' René ħajja, ħalli tassew is-soċjetà tagħna tkun dejjem għall-aħjar. Minkejja li René m'għandux magħna, Joseph għadu jħoss il-preżenza ta' ħuh. Qed ngħidlek jiena għalija René tant dejjem kien preżenti f'ħajti. U tant kien dejjem preżenti f'ħajti. U tant dejjem kollha close ma' xulxin, jienu tant dejjem hekk. Biex ngħidu hekk isna ħaġa waħda illi jiena naf li René ma jistax iħallili lili. Qatt ma ħallili. Basta kif nafu ma nħallihx jien imbagħad. Ja ma ħallihx jien imbagħad. Dejjem ħabbejtu u napprezza ħafna affarijiet. Napprezza il-momenti kollha li għexna flimkien. Jew il-momenti li għexna flimkien. The joys and the sorrows and the in-betweens. Napprezza kemm kien jaħseb kulħadd. René kien iħobb jikteb ukoll il-poeżiji. Ħuh Joseph, wara l-inċident, fil-karozza, sab waħda mill-aħħar poeżiji li kiteb René. Poeżija li kitebu bidu għada bil-kitba tiegħu u kieku taf kemm pratikament tiddeskrivi dak kollu li qed naħossu aħna bħalissa. Din hija l-poeżija li Joseph sab fil-karozza ta' René. Poeżija miktuba fuq biċċa karta issa mċabsa bid-demm. Nixtieq nilmaħ il-ħarsa ta' għajnejk dal-boħra biss. Ngħidlek kif ħriġta belħitni kat. René ma kienx jikteb biss, imma kien ipinġi wkoll. Din waħda mill-pitturi li pinġa René stess. Pittura li turi lil Ġesu dieħel Ġerusalem f'ħatt il-palm. Meta rajta jiena qabbilta ma' sitwazzjoni traġika tal-bieraħ. Qatt ma jasal tal-istess sitwazzjoni għax qisu kien biex ngħidulek fuq il-ħmara tiegħu sejjer biex jaqdi dmiru biex jaqdi dmiru ħadd ieħor ma ngħidkom ġismi titla' xew. U sejjer qatla fl-istess ħinu. Metafora ġa qalbi qabbil karozza qabbilta ma' ħmara illi ħaditu on his way biex ħallina. Il-memorji sbieħ li jgħix ma' ħuh, Joseph se jibqa' jgħossom. Nidem ma jispiċċax. Jekk tkun kapaċi tisma', jekk tkun kapaċi tara fis-sinjali ta' żminijiet, tinduna illi minħallik fir-realtà ma ħallikx. Aħna nibqgħu niftakru lil René bil-kliem sabiħ li qal f'Xarabank 3 snin ilu. Il-perspettiva tiegħi mhux tiegħi biss tal-Knisja, tas-saċerdozju u li nkunu strumenti f'idejn Alla li jrid ibħobb il-kulħadd, speċi imħabba tagħti awtomatikament ħadd innifsek. U jiena ħansir qaddis jekk Alla jrid bil-raġuna ma' rasi. Però insir qaddis billi nħobb lilek u lil kull min jiġi quddiem għajnejja. The only thing I can do now is let him go.
Bniedem li minni li tgħid he will be missed, laqqas biss tibda tiddeskrivija. Paċi miegħek Renej. Babbini birkek. Thank you. Rridu kollha tiegħek.